F'ground tal-futbol f'Witeline saret maratona ta' 24 sija futbol bilan li tiġbor fondi għall-laqda Sunshine for Gabriel. L-attività ġiet organizzata mill-grupp volontarju Ramiro and Friends li ta' kull sena jagħmlu attivitajiet ġbir ta' fondi għal nies b'mart serju fosthom Puttino Cares, il-Fondazzjoni Karl Vella u din is-sena Sunshine for Gabriel. One News tkellem ma' Ramiro Mallija li 4 snin ilu beda dan il-grupp. Ejja, kif ġajet l-24 sija maratona u kif tara l-lob tal-futbol għaddej bħalissa baws il-kas il-warajja għal-kull min irrid jiġi, ġifieri għal-kull tip ta' età, ikel u xorb. Il-maratona bdiet mat-tokki ta' 8 ta' flaxija il-ġimgħa u mistennija tibqa' għaddejja bla waqfien sa 8 ta' flaxija tas-Sibt. L-għan ewlieni għal din l-attività kien sabiex jiġbru fondi għaċkejken Gabriel Abela li sejjer jagħmel operazzjoni kruċjali fl-Amerika li tammonta madwar 80,000 euro. Mallija għalilna l-motivazzjoni għal dawn l-attivitajiet ġiet wara li ra is-sitwazzjoni diffiċli li Gabriel Abela kien jinsab fiha u xtaq jagħmel il-parti tiegħu. U dħalt fuq is-Sunshine for Gabriel page tagħhom ta' Facebook u laqtet li qalbi. U mal-ewwel bat lil ommu biex naraw x'ħan nagħmlu. U minn hawnhekk spiċċajna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.